L-erba filgħodu mart il-Prim-Ministru Dr. Lidja Qabela għamlet żjara fl-Istitut għall-Istudji Turistiċi f'Ħalluqa. Hija kellha ċans titkellem mal-istudenti li bħalissa jinsabu jsegwu xi wieħed mis-27 kors li jiġi offrut f'dan l-istitut li minnu joħorġu wħud mill-aqwa xefs u ħaddiema fis-settur tal-ospitalità u t-turiżmu. Dr. Qabela qalet li istituzzjonijiet bħal dawn huma ferm importanti għall-formazzjoni tal-karriera taż-żgħażagħ. Hija dejjem esperjenza sabiħa meta niltaqa' mal-istudenti u mal-għalliema, ż-żgħażagħ tagħna huma mimlijin idejat, mimlijin enerġija u huma r-raġuni għalfejn iridu nkomplu naħdem. Mu biex ikonna pajjiż aħjar u futur sabiħ. Bħalissa f'dan l-istitut hemm matmimmit studenti jistudjaw u fl-istess ħin jippratikaw il-professjoni li għalih qed jistudjaw. Ma' dawn l-istess studenti Dr. Lidja Qabela tkellmet dwar l-opportunitajiet tagħhom f'dan is-settur u l-futur tagħhom. Futur sabiħ li jista' jiġi konsolidat bl-għażla li ż-żgħażagħ għandhom quddiemhom fl-elezzjoni ġenerali. Il-26 ta' Marzu hija deċiżjoni dwar dawn l-istudenti, dwar dawn iż-żgħażagħ. Hija deċiżjoni li se tkompli tajnhom biex ikomplu jimirħu, ikomplu jieħdu l-opportunitajiet li jixirqilhom, żieda fl-istipendju, edukazzjoni ta' eċċellenzja, eċċellenza li tixraq lilhom biex ikomplu jieħdu l-opportunitajiet għal quddiem. L-istudenti kellhom ukoll l-opportunità li jitkellmu ma' Dr. Lidja Qabela f'ambjent informali f'wieħed mill-ġonna tal-kampus ewlieni tal-istitut.